Merilis u Joseph Malija tilfu l-binom Ramiro 4 snin ilu, mewt li seħħet ħabta u sabta u li ħalliet lill-familja bġerħa li ma tfiq qatt. Meta semgħu bil-miżura tal-lif estisa l-ġimgħa biħlas mill-gvern għall-ġenituri li kienu tilfu ulied taħt 18-il sena, il-koppja Malija qalu li għalkemm id-dolur huwa kbir u l-ferita diffiċli titfejjaq, pass bħal dan jagħti sostennu wens lil dawk il-ġenituri li għaddu minn din it-tbatija. Inizjattiva tajba għaliex jumejn mhux li tiġi ftijak, qatt ma tiġi ftijak fil-verità, imma għandek ġimgħa u tgħid għandek ġimgħa kavert. Dejjem sarħan il-moħħ min-naħa l-oħra. Hija proposta ġenwina ħafna u taħdem għax jumejn tkun għodok għastaf xlaqtek. 7 ijiem ikkun marpiljajċ. Jena nitkellem għalija wara sente ħarġet li depressjoni fuq l-istess każ. Bissa u f'daw is-7 ijiem irid ikun hemm tim jaħdem sħiħ bejn min ħaddem u bejn il-familjari tal-vittma sabiex joffru l-għajnuna meħtieġa biex ikun jista' jidħol u jintegra mal-ewwel fuq il-post tax-xogħol. Għaliex inti tkun imwaħħal. Tkellimna ma' Morin Mikallef li 3 snin ilu tilfet lil bina Luka ta' 15-il sena. Jiena niftakar il-ħadd u tfinnih l-4, ġifieri iż-żmien mala jgħaddi. Ġifieri però huwa żmien li għandek bżonn li tkun waħdek bla ma ħadd ma jħares lejk, bla ma tittoqgħod tilbes tagħmel il-makeup tilbes. Taf kif? Toqgħod you, your thoughts and your family. Kif imħabbar mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul, l-estensjoni għal-ġimgħa tal-bereavement leave se jibda japplika mill-ewwel ta' Jannar li ġej, kemm għal dawk li jaħdmu full-time, part-time u anke ġenituri li jaħdmu għal rashom.